Eżerċizzju kummissjonat mis-Segretarjat Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva f'Ġunju li għadda wassal biex jirdupjaw l-att ta' persuni b'diżabilità profonda li qegħdin jibbenefikaw minn terapija holistika. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa meta tlieta filgħodu żar il-Fondazzjoni Inspire u osserva mill-qrib it-terapija mogħtija lil klijenti żgħażagħ. Nathan Farrugia l-kap eżekuttiv tal-Inspire fisser din l-inizjattiva bħala waħda li se toffri kwalità ta' ħajja aħjar. Però meta taqgħod kollox l-iktar ħaġa importanti għalina hu li nipprovdu kwalità ta' ħajja aħjar għal dawn l-individwi għaliex nemmnu li kulħadd għandu jkun parti integrata mis-soċjetà. L-għan ta' Star 25 huwa li jwitti triq għal ħajja żjed faċli fejn iż-żgħażagħ jiksbu stat indipendenti f'ambjent ta' inklużjoni. Permezz ta' taħriġ imħejji minn tim ta' professjonisti, iż-żgħażagħ qed jitalmu jqassmu pjana l-ġurnata, iżidu l-abilità intellettwali kif ukoll jinvolvu ruhom b'mod fiżiku. One News tkellem ma' Phil Wade, il-koordinatur ta' Star 25, u spjega x'inhuma l-miri tiegħu. So the main goals are to offer the clients socialization with their peers, to help them develop their communication skills, their life skills, and their motor skills through therapies and activities as well. L-Inspire toffri għajnuna għal aktar minn 1000 persuna permezz ta' professjonisti u ambjent adattat fost l-oħrajn multi-sensory room, użu ta' laboratorju tal-kompjuter b'teknoloġija avvanzata, żona għal eżerċizzju fiżiku u servizzi regolari ta' fiżjoterapija u komunikazzjoni. Intant bl-istess ammont li kien allokat mill-gvern preċedenti għal 5 persuni b'diżabilità profonda, dan il-gvern irnexxielu jilħaq ftehim mal-Fondazzjoni Inspire biex bl-istess ammont allokat jibbenefikaw 10 persuni.